Issa huwa l-mument li l-poplu jgħid daqshekk li l-Gvern ta' Roberta Bela u għalhekk l-għażla f'dawn l-elezzjonijiet għandha tkun il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Erġaħu lil Malta fidejk, erġaħu lil Għawdex fidejk, oħroġ ivvota lil Partit Nazzjonalista. M'hemmx blu, m'hemmx aħmar, m'hemmx indipendenti, imma l-bandiera Maltija, bajda u ħamra. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħaxija indirizza attività oħra f'Għawdex bħala parti mill-kampanja elettorali fejn irrefera għal lista sħiħa ta' fatti li juru għaliex il-Labor ma jistax jitwemmen. Iżda ma waqafx hemm. Bernard Grech semma l-proposti li lest jimbotta l-qudiem gvern ġdid nazzjonalista. Ser nibnu sptar ġdid ġewwa Għawdex. Ser nirranġaw l-isptar San Luqa ħalli kompli jżid ma l-isptar Mater Dei. Ser nibnu l-isptar mentali ħdejn l-isptar Mater Dei u se nkun qegħdin nagħmlu aktar clinics u anki servizzi fil-komunità għaliex int jixraqlek biss l-aħjar u aħna lilek irridu intuk l-aħjar. F'Ajnsielem Bernard Grech fakkar illi 8 ta' Ġunju hija ġurnata ta' għażla importanti, għażla favuri triq qudiem li qed jipproponi għal pajjiż il-Partit Nazzjonalista. Għalih jiswa biss it-8 ta' Ġunju. Aħna jiswa lina biss il-futur ta' pajjiżna. Inti moħħok biss fl-elezzjoni, aħna moħħna biss biex nagħmlu il-ġid lin-nies. Dwar l-iskandlu tal-isptarijiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li Roberta Bela kien ilu 3 snin jaf b'din is-serqa kif ikkonfermat l-inkjesta Vitals. Hawn Bernard Grech fakkar kif il-medja laburista baqgħet taħbi dak li kien għaddej fil-qorti din il-ġimgħa u ma xandret xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqgħu wkoll il-gidba tal-Labor dwar il-konkos tal-isptar Mater Dei. Dan għaliex issa wara dawn is-snin kollha il-Labor qed jgħid li jista' jibni aktar sulari f'Mater Dei u allura l-istejjer dwar il-konkos kienu kollha ivvintati. Waqt l-istess attività l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola tkellmet dwar il-kapaċitajiet kbar tal-Awċin inkluż żgħażagħ minn Għawdex illi jaħdmu f'din l-istituzzjoni. Hija fakret fil-ħtieġa ta' aktar investiment f'Għawdex inkluż fit-toroq u f'vapuri moderni. L-MEP David Casa fisser kif il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew se jibqa' jaħdem fl-interess nazzjonali u tkellem fuq il-piżijiet li qed iġorru l-pazjenti u l-familji Awċin u Maltin li huma vittmi tas-serqa tal-isptarijiet. Il-kandidat nazzjonalista li Buġeja Bartolo semma kif kien biss gvern nazzjonalista il ħaseb fl-Awċin u insista li jekk f'dawn l-elezzjonijiet ma tivvotax ħadd ieħor se jivvota għalik.